Issa nagħmlilkom il-BMI għal calculated 179.5 għatli. Nista' nifhem, Jillian, kif jien ngħid jien hemm 2 kilograms biżbejn ietra fil-weight. Jista' jkun bħala ma tantx hemm differenza, vera 2 kilos u vera, però meta tagħmlu li huwa 5 cm iqsar u 2 kilos itqal biss, jiġi qisu xi 7 kilos itqal minnek hekk kif ukellek taħdem assu. Alright. L-esti għal commitment jew? L-esti, għan għamlu xie exercise, xie? Għan flexibility test, għan għamlu balance test, ma nafxħalġ il-telefon naqra fuq il-treadmill, għan testi għan naqra il-nifs. Għet il-libbizilom il-heart rate monitor, biex ovvijament nid-deċid, nkun naf, il- Dak li qegħdin jagħmlu fuq treadmill relatat mal-qalb, mal-heart rate. Ħadd imxi għal issa, Nathan, alright? Fuq iż-żona 1, fuq iż-żone 1, fuq ir-rata heart rate 152 sa 162, kun għadu fi zone 1, ġifiri dak li najdu zone 1, għalih, tbien nista' nkellmu u jkellimni normali. Alright? Li għal ħafna nies jgħidu l-fat burning zone. Fil-fatt għandek 134 heart rate li nassumi jekk tiġri bin 9 tkun qiegħed fil-livell tajjeb. M'intix ħażin. Tfejjeb intih ma jinputax insaqsik, ma tfejjeb. Alright, il-heart rate, alright, bħalli sejja 84 nisla. Alright, 70, 71. Tajjeb ħafna, eh? Tajjeb. Daqsxej kalm inti, eh? Suppost, peress li għand inti tider għandek inqas xi ħamm minn Nathan, suppost tmur iktar fast fuq l-istess heart rate. Bħala fitness u għaj, ġifieri ħa ngħidlek. Jista' hekk naħseb jiena. Dak il-heart rate tidher tajba, eh? Għal meta nirrelata tajba ħafna, meta nirrelata mal-heart rate. L-estejna il-ġiri u issa. Mela, għan it-tessjaw naqra il-flessibilità ta'kom, għan naraw fil-hamstrings u fil-inetajs kem għandkom flessibilità. Ok, that's fine. Tipprovax tinżel iżjed. Issa waqt il-wara li tkunu għamiltu xi session, nifokaw naqra fuq il-flexibility. X'taka, meta tkun flexibil tista' tipprevjeni wkoll injury, xi injury? Sekku kwa nasal pa? Għad nilura, għad nilura. Ok, iprofa zom tarek dritt. Just sit down. Sifu. Ġibom naqra jizjet vicini saħan. Ok, idejk mal-art. Alright, prova naqra il-udim. Ok, mela Nathan, naqra jizjet flexibil minnu inti. Profi, alright. Ideja, ankom ideja. Ta'kom. Ġifieri il-level ta' fitness ta'kom, għandkom idea. Fejn hemm pereżempju fuq il-treadmill għamiltu mod tajjeb, fl-stretching ma' ġilien, osku. Tafu l-pis, tafu l-BMI ta'kom, issa ovvjament kull ma joqoskom li tibdew fil-verità taħdmu.